Kapitlu 6 Lob u modija taż-żmien. Min qed jaqra jista' jieħu l-impressjoni li aħna it-tfal fil-gwerra ma konniex ngħixu ħajja normali. Nista' niżgurakom li minkejja dak kollu li kien qed jiġri madwarna qatt ma nsejna li konna tfal u meta ma kienx ikun hemm ħbit mill-ajru emilna kien kollu ta' tfal. Niġru, naqbżu, nilabu bħalli kieku ma kien qed jiġri xejn. M'hemmx għalfejn ngħid li jiġu garelli konna insejna x'inhuma. Ma niftakarx oġġett wieħed biss tal-logħob, laqas ballun ta' ċraret ma kellna. Għalhekk konna irridu ma rridux nilabu tas-soldati. Arana norbtu żewġ lanet tal-bully beef bl-ispak, waħda fuq kull naħa ta' żaqna. Bħalma s-soldati kien ikollhom il-bwiet fejn iżommu il-balal tal-azzarini. U biċċa lasta jew ħatar flok xkubetta konna noqogħdu nagħmlu id-drill. Stand at ease! Istrieħu. Attention! Dritti. Present arms! Azzarin qudiem. Slow palms! Azzarini fuq l-ispalla. Quick march! Aġlu, immarċjaw. Dismiss! Itilqu, morru. Dawn kienu l-ordnijiet li konna nisimgħu kuljum waqt li nħarsu mimlija ammirazzjoni lejn is-soldati fil-ħin tat-taħriġ li għalihom żgur ma kienx logħba. Wieħed mill-karatteristiċi tal-Ingliżi u li jwaqqgħu l-aktar affarijiet serji għaż-żufjett. Aħna l-Maltin fil-gwerra itteħidna minn għandhom u konna ħriġna qatt ta' tqabbiliet li kienu jitkantaw fuq għanijiet popolari. Waħda minn dawn l-għanijiet kienet Lili Marleen, kanzunetta Ġermaniża li l-Ingliżi kienu għamlu tagħhom, bi kliem naturalment jaqbel. Aħna kellna verżjoni bil-Malti li parti minna kienet hekk. Trid tarana għaddejjin wara xulxin nar ta' ħamis aħfrilhom o sinjur. Għanja popolari oħra d-darba titkanta fuq mużika ta' kanzunetta Ingliża hija din li ġejja. Kelli dajsa illi bija kont nistat, ġiet il-liva u ġabruni għal soldat, min sinjur ġabuni fqir kelli nuża l-azzarin singing għajja juppi juppi għaj. Kont qed nilbes il-piġama daqq ir-rejt, jintlaqt niġri sitta fuq il-bejt. Dawart wiċċi ma nafx rajt id-dija tas-searchlight, singing għajja juppi juppi għaj. Ħallina nkantaw u nilabu. Min barra tas-soldati konna nilabu logħob ieħor. Għalkemm il-bandli kien baqalhom biex jidħlu, aqta dawk tal-Furjana li niftakarhom minn tfuliti, il-gwerra kienet tipprovdilna xi ħaġa tixbahom, iż-żurżieqa ta' fuq il-bokka tax-shelter. Konna nqattaw sigħat sħaħ niżżersqu fuq is-saqaf tal-bokki li kienu tal-konkos, għalkemm xi wħud minn dawn is-soqfa kienu għamlulhom bħal balal tal-konkos ukoll biex ma nkunux nistgħu niżżersqu. Kos dawn il-kbar kollox jagħtihom fastidju. Logħba oħra popolari fostna kienet il-ħarba. Naturalment, aħna konna mmorru nistaħbew fix-shelter li minkejja d-dlam li kien fihom konna nafuhom xiber b'xiber. Biss miskinu mill kien ikun l-qattus għax kien jaqla f'wiedu jfittex. F'pajjiż bħalma hu l-Gudja imdawwar bil-kampanja, aħna tfal ma konniex noqsu li nqattaw ħafna mill-ħin tagħna fir-raba. Għadni sissa nħoss il-ferħ meta niftakar dakinhar li mort nonsob ma' ħabibi u missieru. Il-pjaċir li ħassejt meta rajt iġbiki jaqilbu u taħtom jaħfnu qatt ta' safar. Għadni nħossu ukoll jekk illum jien kontra il-qbit tal-asafar li ma joqgħodux fil-gaġeġ. L-istess meta morna nonsbu bit-trabok kalpit ir-ross, draw oħra li nixtieq nara tinqata' darba l dejjem. U x'ingħidu meta ħabibi ħadni ma nannuh għal kaċċa u rnexxielu jwaqqa seqer. Il-qija kienet esperjenza oħra ġdida għalija
U l-kutrum bajsi, il-qbis, il-ġiri li għamilt flashijiet sajfin fuq it-tibed, żgur li tawni sodisfazzjon daqskemm jagħtu il-bandli, iż-żrieżaq u l-inġenji l-oħra li wieħed isib fil-playing fields jew fil-Luna Park. Kont nejra l-sħabi tfal tal-bdiewa narhom jiġru ħafjin fuq it-skuk tas-silla wara l-ħsad. Jien lanqas biż-żarbu ma kont kapaċi nimxi fuqhom aħseb wara ħafi. Iżda biż-żmien kollox jindara u meta ġejna biex nitilqu mill-Gudja, kont inħabbata mal-aqwa wieħed li kellna għal-ġiri fl-Eliqi bit-skuk u mhux. Passatemp ieħor mhux komuni kien dak li nippruvaw inwaqqgħu xi ħuttaf bil-qasab. Għal dħul is-sajf, tajja ta' ħuttaf kien jersaq lejn il-misraħ, kif konna nsejħula l-pjazza ta' quddiem il-Knisja. U bħalli kieku u imħajjar mid-dive bombers Ġermaniżi li kienu jattakkaw fil-baxx ħafna, dan il-ħuttaf kien jinżel b'ħeffa kbira, zaqqu kważi tħokk mal-art, u bl-istess ħeffa kien jerġa' jitla'. U aħna bil-qasab twal fidejna, l-istess bħal kanuni li kienu jħarsu l-Malta, konna nippruvaw nolqtu u waqqgħu xi ftit minnhom. Ma niftakarx kemm irnexxielna, iżda kieku l-mira tal-kanuni kienet tajba daqskemm kienet tagħna, kieku l-ajruplani Ġermaniżi kien ikollhom l-isbaħ xelata fil-gwerra. Saħna oħra fil-gwerra kienet għal oġġetti magħmulin mill-majka. Dak il-materjal li minnu kienu jagħmlu t-twieqi tal-ajruplani flok ħġieġ. Kull min kien ikollu biċċa majka, araħ jagħmillek salib, ċurkett jew xi farfett. Iżda l-aktar li konna nagħmlu kienu ċrieket. Il-majka konna nġibuha mill-ajruplani mġarfa kemm tagħna kif ukoll tagħhom. Arana meta jaqa' xi ajruplan, kulħadd sejjer biex iġib xi tifkira, bħal ngħidu aħna xi biċċa aluminju jew xi biċċa kanvas, iżda l-aktar li konna nfittxu kienet il-majka. Dil-kilba l-majka għal daqsxejn ma switlix ħajti. Jien ħija u ġużi, il-ħabib li konna qbadna hekk kif wasalna l-Gudja, konna bdejna nagħmlu ċrieket tal-majka u nbijawhom solt jew soltu nofs il-wieħed. Il-kelma malaj ġriet u ħafna tfal sempliċement bniet kienu ġejjin u sejrin għandna jixtru ċrieket. U l-karus, bott tal-ħalib imtaqqab, beda jimtela ġmielu. Iżda f'daqqa waħda il-majka spiċċat u n-negozju waqaf minn fejn konna se nġibu ftit. L-ajruplani ma jqgħux ħdejk meta tridhom int. Ġużi u ħija ġiethom idea brillanti. Għaliex ma mmorrux il-karwija fejn kien hemm l-ajruplani Ingliżi, nitilgħu fuq wieħed minnhom u nkissru xi wieħed mit-twieqi. Hekk għamilna. Armati b'xi għodda ħafifa tlaqniela lejn il-karwija li kienet biss ftit il-barra mir-raħal. Mingħajr tbatija ta' xejn, tlajna fuq ajruplan u bdejna nkissru. Illum nibqa' mnixxef meta niftakar kif dawn l-ajruplani ma kinux massa u min rid jagħmel sabutaġġ seta' jagħmlu mingħajr tfixkil ta' xejn. Ftit wara li bdejna nkissru t-twieqi, jien dort lejn ħija u ġużi u għattilhom smajt is-sirena. Ħija li bħal ġużi kellu kuraġġ ta' sur u li miegħu jien kelli l-fama ta' beżżieħ għalli m'għaddab xi smajt, jien ma smajt xejn. Jien għedlek biex ma tiġix magħna għax int beżżieħ. Jien imgerrex, qedlu li la u ma kien semma xejn, stajna nibqgħu hemm inkissru. Iżda ħija ma rridx għax qal li issa kont webbiltu. U m'għadda għall-aħħar għalilna biex nitilqu minn fuq l-ajruplan. U ma kont smajt ħażin, wara ftit li nżilna beda l-isparar tal-kanuni u f'qasir żmien il-ħsejjes u tfaqqijat tant kibru li kellna ninxteħtu għal tulna fl-art taħt ħajt tas-sejjieħ. Kien attakk aħrax fuq l-ajrudrom. Maħkumin bil-biża' bdejna nollu rasna ħalli naraw x'kien qed jiġri. Dak il-ħin nisimgħu tisfira qawwija u l-ajruplan li ftit minuti qabel aħna konna fuqu inkissru l-majka sar ħuġġieġa waħda. Kienet laqtitu bomba. It-tlieta li konna ssummajna.
Ma rridniex wisq biex nintebħu x'kien jiġri li kieku jien ma kontx beżżijaj u smajt fil-bot is-sirena tunewwaħ. U hemm jintemm kapitlu 6.